Il-fuq minn 200 karozza, daqshekk jesa l-parkeġġ tal-Addolorata u daqshekk jistgħu jiġu frankati karozzi mit-toroq ewlenin ta' Raħal Ġdid u l-Imsida fejn jinġema t-traffiku. Bis-servizz tal-Park and Ride li beda jitħaddem minn Lulju, in-nies jistgħu ħallu l-karozzi tagħhom ipparkjati u kull nofsija jisibu tal-linja sabiex toħodhom f'dawn il-lokalitajiet. Fit-tmiem il-ġimgħa jisibuha kull sija, jibdew mis-6:15 ta' filgħodu u jibqgħu għaddejjin sa' 9 ta' bil-lejl. U din tkun qed jieħdu Raħal Ġdid u ħattarxin li jinkludu wkoll anke l-Health Hub. Servizz ieħor introduċejna propju minn dan il-car park huwa bir-rotta 402, ideali għal studenti u ħaddiema jew nies li jridu jżuru Mater Dei jew l-Università li qed jieħdu kull nofsija rotta Express lejn l-Università u l-Mater Dei. Għalli li dan ifisser inqas tniġġis, inqas traffiku u aktar kumdità għaliex wieħed jevita milli jsuq u jfittex parkeġġ. Għal ukoll li fl-aħħar ta' Settembru se jibda jingħata servizz ġdid ta' Park and Ride minn Taqali li jibqa' sejjer lejn ir-Rabat, il-Mosta, in-Naxxar, Mater Dei u l-Università.